Si Ryan Bezzina tajdilna kif bdiet l-imħabba tiegħek lejn il-wirjiet tal-ġimgħa l-kbira u xi jfisser għalik ukoll dan isma' partikolari matul is-sena. Il-wirja konna bdejnija flimkien mal-Kummissjoni Festa Esterna jiena u missieri madwar 20 sena ilu fej l-ewwel bdejna b'set tradizzjonali u llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li l-wirja kibret f'ħafna partijiet. Fej l-ewwel parti nsibu x-xogħol antik, x-xogħol tal-ismid u xi xogħol ta' ċertu artisti differenti. U mbagħad insibu it-tieni parti fejn hemm il-statwi life size fejn daw qed jirrappreżentaw ċertu xeni ta' Sidna Ġesu Kristu u huma maħdubin fuq ix-xeni ta' The Passion of the Christ. Immorru l-aħħar parti hemm fejn il-mudell tal-Knisja, biċċa ġdida fejn qed jinħadem mudell ta' Knisja ġdid li komplementa mas-set tal-vari li għandna fil-wirja. Ma nistax ma nżemmux il-fatt li bosta mill-istatwi huma mibnija fuq il-karattri li nsibu fil-film klassiku The Passion of the Christ. Forsi tien aktar dettalji. L-artist James Azzopardi minn Għawdex għad ħafna attent fuq l-ilbies, id-dettalji, daqqiet. Għad ħafna attent, daħal ċertu dettall li sibhom fil-film. Ġifieri kemm helmets, dmija, ġifieri daqqiet. Forsi tina l-aħħar dettalji x'irid jagħmel min irid jiġi jżur din il-wirja mill-isbaħ fejn qed eżatt u anke l-ħinijiet tal-ftuħ għall-ġimgħa l-kbira. Mela, hi tinsab il-fkura fil-Knisja qadima, ma' ġenb il-Knisja, tibta ma' ġenb il-Knisja u se tkun miftuħa sa nhar il-ġimgħa filgħodu nofsinhar.